L-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel Indipendenti qed titlob lill-awtoritajiet konċernati biex l-edukaturi jingħataw linji gwida dwar il-ftuħ tal-iskejjel fi ftit tal-jiem oħra, linji gwida li kif ikkonferma l-Ministru stess għadhom fl-arja. L-Assoċjazzjoni qed tagħmel din it-talba kif l-iskejjel għandhom bżonn jippreparaw għat-tibdil meħtieġ fejn tidħol is-saħħa tal-edukaturi u tal-istudenti. L-Assoċjazzjoni qed titlob dan biex l-edukaturi jkunu jafu jekk hux irrakkomandat li tinżamm id-distanza soċjali fil-klassijiet, kif se jitmexxa t-trasport tal-iskola u x'jiġri f'każ li jkun hemm xi ħadd pożittiv f'xi klassi fost ħassib ieħor. In-nuqqas ta' miżuri fl-edukazzjoni waslu biex għadd edukaturi kkuntattjaw lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet dwar it-tħassib tagħhom fejn espremew kif huma baqgħu fid-dlam. Fil-fatt anke għalliema li jaħdmu fl-iskejjel tal-Gvern għandhom dubji serji dwar il-ftuħ tal-iskejjel. L-għalliema qed jitolbu lill-Gvern biex jaffaċċja r-realtà u jieħu azzjoni immedjata. L-għalliema qed jitolbu protokolli professjonali u dettaljati li jiġu implementati minnu fih qabel ikun tard wisq għas-saħħa tal-edukaturi u l-istudenti li ma talba diġà tidher li din hi impossibbli meta tikkonsidra żmien qasir li fadal. Minkejja żieda fil-każijiet ġodda ta' COVID-19, il-Gvern qed jibqa' jinsisti li l-iskejjel jiftuħ fit-28 ta' Settembru. Dan meta bħala pajjiż għandna ferm aktar minn 700 każ attiv. Lura f'Marzu, meta pajjiżna kien għadu fil-bidu tal-pandemija bi ftit każijiet irreġistrati, l-iskejjel għalqu kollha minnu fih.